Nemmnu fl-edukaturi li huma parti kruċjali fil-proġett tal-futur ta' wliedna u għalhekk l-investiment b'saħħtu fihom. Dan sostnieħ il-Prim Ministru Robert Abela fi żjara li jagħmel fl-Iskola Primarja ta' San Ġwan it-tnejn filgħodu fil-bidu ta' sena skolastika oħra. F'din iż-żjara il-Prim Ministru akkumpanjat mill-Ministru Edukazzjoni Clifton Grima seta' jara l-aħħar tħejjiet li kienu għaddejjem mill-edukaturi qabel jilqgħu lill-istudenti fl-iskejjel fil-jiem li ġejjin. Dr. Abela żżar il-klassijiet u ħal opportunità wkoll li jpoġġi mal-edukaturi tal-iskola fejn irringrazzjahom tal-ħidma li wettqu favur edukazzjoni tal-ogħla livell li jagħtu lill-istudenti kollha. Dr. Abela semma wkoll it-tisħiħ li qed isir fis-settur edukattiv fosthom permezz tal-investimenti kbar li tisiru fl-iskejjel kif ukoll fir-riżorsa umana permezz tal-aqwa ftehim għall-edukaturi iffirmat fix-xhur li għaddew u li fisser żidiet b'saħħithom u kundizzjonijiet aħjar għalihom. Riżultat ta' dan il-ftehim fil-paga ta' Ottubru l-edukaturi li jaqgħu taħt il-ftehim settorjali l-ġdid se jaraw l-aġġustamenti fis-salarju tagħhom biż-żidiet il-ġodda. Fis-sena skolastika l-ġdida madwar 8200 edukatur se jalmu fl-iskejjel tal-istat, filwaqt li t-total ta' studenti li se jattendu fihom ilaħħaq madwar il-35,000. Fl-Iskola Primarja ta' San Ġwan weħda hemm mal-100 edukatur u 570 student.